Ma' 300 plejer tal-esports ħadu sem fil-Malta Royal li ttellat waqt Playcon. Playcon hija l-ewwel konvenzjoni tal-esports u l-iżvilupp tal-lob diġitali li saret f'pajjiżna, fejn matula ngħatat spinta lil dan is-settur emerġenti. Fil-fatt il-Malta Royal rat il-parteċipanti jieħdu sem f'turnament ta' Fortnite, logħba tal-isparar u waħda mill-iktar lob popolari tal-esports madwar id-dinja. Andre Miruzzi mit-tim tal-Malta Royal spjega kif l-isfida f'turnament bħal dan hija l-mod kif jiġi komunikat dak li jseħħ waqt il-logħba. Qegħdin grupp ta' tlieta, ikonna 16 plejer taħtna. Aħna rridu nosservaw x'inhu jiġri biex aħna nażlu l-footage, nirrakkomendaw lill-producer u l-producer ħajtfgħu fuq il-live feed. Il-live feed li l-casters ħajkunu qed jużaw biex jikkummentaw. Fisser kif l-aħħar xhur ingħata opportunità li jaħdem direttament f'dan is-settur u għaldaqstant qed jipprattika xi ħaġa li jħobb. Tallimt ħafna affarijiet li nqab ma kont naf. U għat joffru ħafna opportunitajiet l-inna l-Maltin, l-inna żgħażagħ Maltin biex nikbru f'dan is-settur. Għax huwa xi ħaġa aħna nħobbu nagħmlu. U li minnu nistgħu nagħmlu flus u qed nieħdu pjaċir fl-istess ħin. Lili minn dan it-turnament diversi kumpaniji u individwi ħadu sem f'din il-fiera li tul dan tmiem il-ġimgħat madwar 6,000 persuna jattendu għaliha. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri qal li qed iħares il qudiem biex fix-xhur li ġejjin dan is-settur ikompli jikber. Din hija industrija tal-video game development enormi, biss is-sena l-oħra l-industrija tal-video game weħda kienet ikbar mill-industrija tal-films u l-mużika ma' qudiem f'daqqa, saw timmaġinaw il-kobor ta' din-industrija. Allura ma stajniex aħna ma nħarsux lejha sabiex nagħtu l-istess opportunitajiet ta' livell għoli lil Maltin wawċin ukoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.